Imiskom tistħu. Laqqas rispett lejn l-anzjani m'għandkom. Taf li seta taħattak tal-qalb u baqa' mejjed. Ħażin Borċ, għax kien ikollu akkuża ta' omiċidju. Insomma, ma kienu kollu akkuża xejn għax kieku miet, ma kien jgħidlek xejn. Tajli qalbi tajni għax idbaq bija dolodu bla mandunajna. Messa tmut issa. Ma smajna xejn, ta' Ek sewe. Allura ma tamlux rapport il-pulizija. x'tagħmel rapport il-pulizija qasaq l-inkwiet li jinqala? Jimportani fuq se nibqgħu sejrin bija. Boġo! Ejjen, għala kun jati. Għamil li pjaċin u għala għalek. Kelma nieqsa ħjar minn kelma żejda. Taf jem kem jien inkwitat, ħafna inkwitat jen. Għax ilu kważi jomej jew tlieta ma jidirda. Jew ħadd ilagħba ta' parsi ma tafx. Jiena ltqajt ma' Pisi Borċ u kollox qalli. Tara kemm ma ħelu Pisi Borċ. Għalxejn ngħidu biex ma jkellmux lil dak. M'għandek xi tridu. Lejla se naraħ. Għax smajt li gravi. Qed imut. Qed imut? Imut hekk? Allora jofu minn tajru?